Intervistat minn Rena Buġejja waqt il-programm Dissett, il-Prim Ministru Robert Abela qal li jekk Joseph Muscat se jkun qed jikkampanja favur l-abort se jkun qed isib lilu bħala Prim Ministru kontra. Dikjarazzjoni li turi li kemm il-Prim Ministru anke l-kap tal-Oppożizzjoni għandhom l-istess pożizzjoni fejn jidħol l-abort. Dr. Abela, Dr. Muscat qal li se jintefa' jaħdem ruħu ġismu fil-qasam tal-libertajiet ċivili. Uħud interpretaw dan li sejb li jaħdem għall-abort. Inti għandek dis-sensazzjoni taf x'għandu f'moħħu. Jekk se jkun qed jaħdem favur l-introduzzjoni tal-abort, se jsib lilu kontrih. Temi oħra li dwarhom kien mistoqsi il-Prim Ministru Robert Abela kienu l-living wage u l-governanza tajba. Dwar il-governanza tajba Robert Abela qal li kien hemm mumenti ta' titmexxija ta' Joseph Muscat li din fallit. Kellna mumenti fejn il-governanza tajba fallit. Semma kif hu ma kienx komdu li f'Kastilja kien hemm uffiċċju għan-nies ta' Nexia BT, il-kumpanija li fetħet il-kumpaniji sigriti fil-Panama ta' Konrad Mizzi u Keith Kembri. Jekk tgħid li ma kontx komdu biha s-sitwazzjoni. Ma kontx komdu anke l-ħsara li saret lir-reputazzjoni ta' pajjiżna. U dwar il-living wage li kienet weda ta' gvern laburista, Robert Abela qal li ma jistax jikkommetti ruħu. Jekk nikkommetti favur il-kunċett ta' living wage, inkun qed nikkommetti fuq xi ħaġa li naf li b'mod tanġibli ma nistax nagħmilha, ma tkun sostenibbli. Matul l-intervista f'Dissett il-Prim Ministru Robert Abela m'għamilx referenza tibdil li qal li hemm bżonn isir fl-istazzjon tal-Istat.